Eluq tal-ktieb tal-Proverbi. Mara taħila, min isiba? Tiswa ħafna, aktar mill-ġawar. Fuqa tistrieħ qalb żewġa, u dan żgur ikunlu taġid. Risq tajjeb iġġiblu u mhux ħażin il-jiem kollha ta' ħajjitha. Tfittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu bil-qalb b'idea. Tmitt idea għal-mażel. Jaqbdu d-dussies idea. Tiftaħ mal-fqir idea. Tmitt idea lejn l-imsejken. Arriqa l-ħlewwa tal-mara. Firħa żbuħita. Mara li tibża mill-mulej ta' min ifaħħara. Għatuha mill-frott ta' xogħol idea. Ħajfaħruha f'bibien il-belt l-emejjel tagħha. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk int tiekol. Ħini jint u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammiela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara wlied u liedek. Ħini kull min jibża mill-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol it-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien, ħuti, m'għandix bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi Alla rieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid slim u mistrieħ, dak il-ħin stess, bħallu ġieħ tal-mara li tkun waslet għal-ħlas, tiġi fuqhom Alla rieda il-qerda u ma jħilsu b'xejn. Ħuti, intomx fid-dlam biex jum il-mulej joħodkom Alla rieda bħal ħallil. Intom il-koll uliet id-dawl u uliet il-jum. Aħna maħniex uliet il-lejl, anqas uliet id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqdu bħall-oħrajn, iżda nissru u ngħixu bil-qies. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Wieħed li kien se jsiefer, sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Lil-wieħed ta' 5 talenti, lill-ieħor 2 u lill-ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu, u siefer. Dak li kien ħa il-5 talenti mar minnu fih jaħaddimhom u għala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 għala 2 oħra. Iżda dak li ħa 1 mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna, sit dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġieblu 5 talenti oħra. Sinjur, qallu, 5 talenti ħallejt li fidejja. Aw nara, lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddejt tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fl-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, hawn, ara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur,
Sewa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fl-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal: Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax. Taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt. U mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn, ara, għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur qallu: Għaddej ħażin u għażżien. Kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jeħteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfawh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżis tas-snien. Il-kelma tal-Mulej.